Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet il-popolazzjoni fil-Gżira Awċija kważi rdupjat, influss qawwi f'Għawdex li jagħmel il-Karnival l-akbar avveniment li jressaq il-kummerċ lejn Għawdex fix-xhur tax-xitwa. Jidher għalhekk li wara s-suċċess ta' żmien il-miliet u l-ewwel jiem ta' Jannar, tmiem il-ġimgħa tal-Karnival reġa' kien wieħed ta' suċċess. Dan stqarrew wħud mis-sidien tan-negozji f'Għawdex li tkellmu ma' One News. Kellna żieda kemm fil-beħ kif ukoll fil-footfall, żieda meta tikkomperja ma' s-sena l-oħra kienet żieda tajba ħafna. Rajna għamin kif wieħed jista' jara ġew iżuruna ħafna żgħażagħ kif ukoll familji, iżda l-maġġoranza li jiġu għall-Karnival huma żgħażagħ. Kien weekend pożittiv fejn kemm żdiedu n-nies kif ukoll żdied l-infiq. Rajna fejn in-nies li ġew nafqu iżjed anke għal kull irċevuta li nafqu iżjed mis-sena li għaddiet. So overall kien pożittiv ħafna. Fil-fatt id-domanda l-akkomodazzjoni f'Għawdex għal żmien il-Karnival ilha li bdiet minn Diċembru tas-sena li għaddiet. Il-fatt li għall-maġġoranza tal-ġranet tal-Karnival ta' din is-sena it-temp kien wieħed xemxi u minħabba l-fatt li l-erba' nsertat il-festa pubblika ta' San Pawl jidher li ħafna kienu dawk li jażlu li jieħdu btala ftit itwal mis-soltu. B'hekk mhux biss gawdew l-attivitajiet tal-Karnival li jġibu magħhom atmosfera ta' divertiment, iżda wkoll dawru r-rot ekonomika Awċija. Kellna Jannar tajjeb ħafna, Jannar li wieħed ovvjament meta titkellem Jannar f'Għawdex Jannar dejjem ikun kwiet, iżda dis-sena b'differenza kien hemm l-iskema ta' Gozo Channel li għamlet differenza qawwija ħafna. B'inċentivi illi huma inċentivi sempliċi, bħal pereżempju roħs fuq in-nollijiet tal-Gozo Channel, li imma jiġu translatjati f'business ikbar f'Għawdex.